Mill-ġimgħa d-dieħla se jibdew jitqasmu l-vouchers ta' €100 lil kull persuna tal-fuq minn 16-il sena biex jintuża f'post ta' akkomodazzjoni turistika, ristorant jew negozju li għalaq waqt il-pandemija. B'25,000 negozju se jibbenefikaw minn injezzjoni ta' €45 miljun f'dawn it-3 xhur, hekk kif il-vouchers se jkunu jistgħu jissarfu għandhom. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri. Mit-tlieta kull negozju eliġibbli se jkun qed jirċievi ittra u activation code sabiex il-vouchers ikunu jistgħu jissarfu. In-negozji għandhom ċans 5 ijiem sabiex jattivaw il-kont kummerċjali għall-voucher. Il-konsulent fil-Ministeru għall-Ekonomija Kita Bela spjega kif in-negozji eliġibbli jridu jniżżlu l-app app.vouchersmimcol.com/register. Ħajrċievu dan il-foljett ukoll sabiex jigwidaħħom kif għandhom jagħmlu dan kollu, jirreġistraw fis-sistema, daħlu wkoll l-ismijiet jekk għandhom iktar minn outlet wieħed, daħlu wkoll id-dettalji tal-karta tal-kreditu tagħhom biex minn hemmhekk huma jkunu jistgħu jirċievu il-flus ta' dawk il-vouchers li jkunu din isarfu fil-ħwienet tagħhom. Il-kap eżekuttiv tal-Mimcol Stanley Mifsud spjega x'għandu jagħmel sit ta' negozju meta jmur klient għandu sabiex isarraf il-voucher. Bil-flus se jidħlu għand in-negozji fi żmien 24 siegħa. Mela ta' operat mbagħad dakinhar li ġi klient u ppreżentalu l-voucher, is-sistema ħadd tieħu ċans li jaqra permezz ta' mobile jew tablet il-voucher li ġi ppreżentat lilu. Meta negozjant il-negozju jaqra dan il-voucher, effettivament qed jiġri huwa li qed jivvalida dan il-voucher, is-sistema ħadd turih hekk validu jew f'każ li jkun validu fi żmien 24 siegħa dak il-negozju ħajkun jista' jirċievi il-ħlas ta' dak il-voucher. Il-voucher se jinqasam f'5 bl-ewwel €80 jistgħu jintnefqu f'lukandi jew ristoranti fost oħrajn. Dawn il-vouchers se jkunu ta' kulur aħmar. L-€20 li jifdal ta' kulur blu jistgħu jintnefqu f'negozju li waqt il-pandemija għalaq, bħal ħanut tal-ħwejjeġ jew ħanut li joffri servizzi ta' żbuħija bħal dawk li jagħmlu dwiefer u tax-xahar. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri tkellem dwar l-importanza tal-għoti tal-€100 vouchers li jridu jintnefqu sa' Settembru. Kif semmejna diħa tkun injazzjoni b'saħħitha f'perjodu ta' ftit xhur fil-fatt sal-aħħar ta' Settembru ħankun qed ninjettaw fl-ekonomija tagħna €45 miljun biex jiġu utilizzati f'diversi stabbilimenti u ħwienet ġewwa pajjiżna. Illum spjegajna kif 25,000 negozju ħajkun jistgħu qed jibbenefikaw minn dawn ovvjament il-fondi għaliex ħajkun qed jintużaw fl-attività kummerċjali u ekonomika ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.